Waqt li l-ġimgħa ġie ppubblikat l-aħħar stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir li sar fost 300 persuna fl-istess ġimgħa tal-ħatra tal-Kap Nazzjonalista, ir-riżultati huma kontraditti minn ċifri attwali mis-set-up boxes kollha li ammontaw għal ftit inqas minn 197,000 telespettatur f'pajjiżna. Fil-fatt f'din l-istatistika reali mill-istess ġimgħa ta' bejn l-14 u l-20 ta' Settembru li għadda turi li l-istazzjon televiżiv One kien l-aktar wieħed privat segwit f'pajjiżna b'49% tal-udjenza. Dan hu ferm aktar minn TV b'32.3% li segwuh b'mod reali matul il-ġurnata. Iżda Net TV saħansitra qarraq bl-istatistika li uża mill-istħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir u qal li hu l-aktar segwit, meta fil-verità bbaża kollox fuq produzzjoni waħda dakinhar tal-ewwel diskors ta' Alex Borch. Xi ħaġa li wkoll ġiet imgidba mir-rapportaġġ ta' TVM. Kontra dak li nat mill-Midja Nazzjonalista One jiklassifika bħala l-aktar stazzjon privat segwit, b'perċentwal ta' 18.2% skont l-istħarriġ tal-istess Awtorità tax-Xandir.